Il-qorti ħelset lil-Dun David Muscat minn akkużi ta' diskors ta' mibeda wara li sabet li ma kienx hemm intenzjoni malizzjuża minn naħa tiegħu. Muscat resa l-qorti f'Jannar akkużat li ħeġġeġ il-mibeda jew il-vjolenza wara kummenti li kitef fuq il-Facebook dwar l-omosessualità. F'kitba minnhom il-qassis Musti ta' 51 sena tkellem dwar il-possibilità li ebni Rakulina li jinsab akkużat bil-qtil tal-istudenta Pollakka Paulina Demska kien omosessuali, bisessuali jew ipposedut mix-xitan u kiteb li l-omosessualità hija qari milli tkun ipposedut. F'kummenti ieħor imtella taħt ritratt li juri lil Rakulina li bes flok kolorit, Dun David Muscat qal li qisu kien għadu ġej lura mill-Gay Pride. Ta' dan id-diskors ingħata twissija formali mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fis-sentenza tagħha l-qorti preseduta mill-Maġistrat Ian Farrugia lliberat lil Muscat u qalet li ma sabet l-ebda intenzjoni kriminali. Mareja Mula u Chris Sattart kienu l-avukanti tad-difiża. Christian Said ta' 36 sena mill-Vgura ġie kundannat 5 snin ħabs b'rabta ma' sensiela ta' serqiet minn numru ta' karozzi. Il-każijiet seħħew bejn l-2019 u l-2020 fil-Vgura u Fraħal Ġdid u għansab ħadu koll li sera kartiera li kien fija 30 euro dokumenti u kards tal-bank, stereo 10 euro u daw mobile mill-Vgura u 20 euro minn karozza Fraħal Ġdid. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Sara Zerafa u Paul Camilleri xliet li l-imputat ukoll li fl-2020 weġġa gravi lil ħuh wara allegat argument biskieken, iżda din l-akkuża ma ġietx ippruvanta fil-qorti. Il-Maġistrat Marsen Farrugia qalet li l-imputat għandu problema kota ta' droga u ngħata diversi opportunitajiet fil-passat sabiex jirriforma ruħu. Għalhekk hija kundannatu 5 snin ħabs fil-waqt li ordnatlu iħallas l-ispejjeż tal-qorti. Kelb li kien se jinqatel minħabba allegat inċident ġi salvat minħabba li appell minn sit il-kelb dwar l-inċident li dawwar l-ordni tal-qorti. Stefan Gatt, sit il-kelb kien mhix li fis-7 Ottubru tas-sena li għaddiet naqas milli jżomm li l-kelb tiegħu toħt kontroll kesksu kontra xi ħadd u għeddet u kkaġuna ġerħa ħafifa fuq terza persuna. Fit-18 ta' frall li għadda, Gatt instab ħati li naqas milli jżomm il-kelb taħt kontroll u ġie multat 15 euro fil-waqt li ġie ordinat biex jinqatel il-kelb. Gatt iżda appella kontra li jinqatel il-kelb tiegħu hekk kif it-tabib fiċ-ċertifikat għalli l-vittma sofrit benġila, ħmura u brix u mhux qdim. Bekk ġi konkluż li l-ġrieħi tal-vittma ma kenux appartjenu għall-gidma tal-kelb. Gatt allura ġie liberat fil-waqt li l-ordnin li jinqatel il-kelb wieqed. L-imħallef Edwina Grima rimarkat li ma setgħux tifhem kif il-qorti preċedenti kienet sabet lil Gatt ħati. Jaimon George, Indian ta' 35 sena, resident ta' l-Qormi, innata sentenza ta' sentej priġunerija suspizi għal sentejn wara li ħebba raġel ieħor u kawża lu ġrieħi ħfief. Il-każ seħħ fil-21 ta' Settembru li għadda u għaġi mixli wkoll li jgħeddet lill-vittma. L-imputata metta l-akkużi miġuba kontrih. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mill-ispettura Mannheimen fil-waqt li l-Maġistrat Jana Mikallef Slafraġ ippresediet il-qorti.